l-idea li kollna petrol station ġon of suġlin. ċaħat ħarġ bdi l-idea, M-pjan, anka l-fatta s-surt li M-pjan ija fil-femmati għaj radikola. Tista t-orienta l-naqra f'din il-ġraja. Sambillek minn kif bdiet fil-bidu ġifiri. Tajib, saqna. Dil petrol station il emmek mill-ħamsinijiet jidirli, late 50s. Il-gżirjani, jina mendu kon tifel, kon najt imma di, mix post emmek, mendu kon tifel ġifiri. Għall-petrol station et najdu. Għall-taħdej il-Bridge ta' Manuel Island. So. Ġifiri, mendu kon tifel, najt xajsor, fimt? Li kont naf li xi darba di kellha jgħod iċċaqlaq, jgħod immuvja, eċetera, eċetera. Però kienet xi ħaġa shelved minn 1999, dik kien hemm applikazzjoni għax kien hemm ħsieb li titwessa triq fil-verità. U dal-proġett qatt ma seħħ, jiġifieri kienet xi ħaġa on my subconscious taf kif naf li xi darba ħiġi xi ħaġa, però qatt ma tmassemma xejn. One fine day mort il-planning authority minħabba. Xi ħaġa oħra ġifieri di at that point laqqas biss naf biha. U kif dħalt il-planning authority minħabba tat-torri niftakar li kien hemm. Eġid kont diġà sentu għandna. Żgur, żgur, dan ġiet nitkellmu f'na snin, sena u nof silu. Kif dħalt insiplowni ta' petrol station u l-perit. Aġġara. I mean, I was surprised taf kif. Poġġiet bil-qedam għan-nies u tal-planning authority rani. Għallaw xaħat mill konsidta għzir, għatlu jina u għijat, għatlu pero ma nafġbi għadi. Għalli għajda xie għawek, u mort emmek il-slides, mnafxek għax mort il-planning il-slides kienu kważi eżawriti, ġifiri jina għijat emmek just. U t-tajt il-slides eżawriti, le, ma nafxinu daj proġett. Slides, ma tatmur il-planning authority, jispiegaw il-proġett, u jkun emmek il-slides biex kullħat ikun jista jara fuq xie titkellmu. Ġifiri ma tatħalti jien kien diġa eżawrit. U ħarġlu l-permess da, u jina. I mean, ma konċ naf fuq xie titkellmu. U tlaqt insomma, bot kien hemm tat-torri, eċetera, eċetera. Kif wasalt lura l-Kunsil tħall biex nar? Għax di kienet applikazzjoni ta' min jgħid li kienet ta' 1999, ġifieri mhix xi ħaġa li saret il-bieraħ, ġifieri bl-ebda mod ma stajt naqbada din. Apparti li kull kunsil, speċjalment aħna ta' sliema, għandna bżonn perit full time biex joqgħod jara dal-affarijiet, ġifieri jiena nidħol għax naf kif nara u naf kif nara l-affarijiet, imma ma jkollix iċ-ċans nidħol f'kull applikazzjoni. However, u tħaltu nsib dil-petrol station daqs dinja, ħatqata. Għatta l-ħares s-sir di. Umbat appellajna d-deċizjoni, u appell, umbat morna l-qorti t-lifni, għamilna d-trattazzjoni. Dal-punt, il-permess kien diġa ħareċ. Ożgur. U li kieku jena ma konċi l-planning authority dakinhar, kien jgħaddu 30 days. Iż-żmien li għandek biex tappella, jekk ma tappellax, forget it fatali. Taqsek ma tista' tagħmel xejn fil-verità. U inti b'kombinazzjoni ba' tagħdi. Ażgur, kombinazzjoni l-bambin ridni nkun at the right place at the right time dakinhar hemmhekk. Ma tina idea, il-petrol station x'daqset nitkellmu.